se nitkellem fuq aħbar illi rajna spiss dan l-aħħar sfortunatament din is-sena anka fuq TVM News.mt aħna rapportajnija qegħdin jinstabu għatta prodotti perikolużi fis-suq u ovvjament l-awtorità li hija l-MCCAA mill-ewwel toħroġ avviż u tibatu lill-ġurnali kollha lill-ġurnalisti kollha biex in-nies ikunu jafu li dak il-prodott ma jistax jiġi ikkonsumat. U kellna diversi prodotti mhux ħansemmi ismijiet imma pereżempju anke prodotti ta' tfal, prodotti għat-trabi li kienet l-MCCAA li ġibdet l-attenzjoni minħabba x-xogħol tagħha u hekk jiġu salvati ħajjet in-nies għaliex alla ħares dawn il-prodotti jiġu ikkonsumati. U għalhekk tkellimt mal-MCCAA u miegħi onorata li ngħid illi batuli lid-direttur ġenerali tekniku tal-MCCAA l-Inġinier Rudi Vella. Grazzi li sibt naqra ħin, kontu imħabtin ħafna dan l-aħħar u kif rajt li kien hemm spiss dawn l-istejjerat x'inhu jiġri. Mela, biex aħna nkunu nafu l-MCCAA illi tieħu ħsieb illi tara kif tindunaw illi hemm prodott perikolus fis-suq għax jidħol rapport jew għax intom għandkom sistema li tanalizzaw? It-tnejn. Mela min-naħa tagħna x-xogħol huwa wieħed vast ovvjament għaliex bħala awtorità naraw il-prodotti kollha illi l-konsumaturi qed jixtri minn barra ikel u mediċina. Però ħafna mill-prodotti narawhom aħna. U inkunu nafu li prodott huwa ħażin, meta ngħidu ħażin mhijiex tajjeb għas-saħħa huwa billi aħna nagħmlu l-ispezzjonijiet, jiġifieri morru fuq is-suq u naraw il-prodott fuq is-suq. Jittieħdu wkoll kampjuni, jiġifieri nieħdu l-prodott minn fuq l-iskaffa, jintbagħat għat-testijiet u hemmhekk naraw jekk il-prodott jagħmilx riskju għas-saħħa ta' dak il-persuna li tkun qed tużah jew le. Ukoll ovvjament immexxu fuq il-menti li jkollna mingħand il-konsumaturi stess. Naħdmu wkoll mod tajjeb ħafna madwana biex naraw li dawk il-prodotti li ġejjin minn pajjiżi li huma barra mill-Unjoni Ewropea wkoll jikkonformaw u jobdu l-liġijiet Ewropej. U llum il-ġurnata għandna wkoll il-fenomenu online ħanejtek, jiġifieri naraw ukoll li dak li qiegħed jixtri konsumatur Malti online li huwa aċċessibbli għalih ukoll huwa sigur. Ġifieri ma neqfux biss fil-ħanut ħansejjaħlu jekk tradizzjonali, però morru online ukoll u naraw li dawn il-prodotti wkoll hu sigur. U meta sigur x'qegħdin ngħidu x'qegħdin nifhmu b'sigur. Kif għedna nagħmlu testijiet, però wkoll naraw li eżempju t-tikketti li għandu fuq huma bl-Ingliż li l-konsumatur jista' jifhimhom. Għaliex jekk il-prodott qed jgħidlek li mhux suppost tużah b'tali mod, il-konsumatur irid jifhem li mhux suppost jużah b'dak il-mod u allura jekk ma jkunx bl-Ingliż li l-konsumatur ħajpoġġih f'riskju. U naraw dak. Jiena però waqt li qed titkellem, jiġifieri kif jista' jkun tlaħqu mal-eluf kbar ta' prodotti, jiġifieri inti qed tgħid dawk online, dawk li jiġu importati, ma nafx, jiġifieri kif tlaħqu biex tanalizzaw kollox jew inkellax ikollkom suspett minħabba tikketta partikolari, kif tiġri l-biċċa tax-xogħol? Le, ġifieri ma jiġix analizzat kollox, u bbażat fuq ir-riskju tal-prodott li joffri lill-konsumatur jiġifieri. Jekk il-prodott qiegħed jiġi offrut lit-tfal għalina dak huwa ta' riskju wara għaliex it-tfal m'għandhomx l-intelligenza ħanejtek illi jafu jagħmlu deċiżjoni jekk dal-prodott jistgħu iweġġagħhom jew le. Jiġifieri aħna nibbażaw ħafna fuq ir-riskju. Però għandna wkoll intelligenza, jiġifieri aħna nipparteċipaw fil-fora Ewropej u anke internazzjonali fejn hemmhekk in-nies kollha li jaħdmu f'das settur jitkellmu bejniethom u naraw li ma prodotti ġejjin li huma iktar ħanejtek ipoġġu li konsumatur. Ġifieri intom taqsmu l-informazzjoni ovvjament u speċjalment mill-Unjoni Ewropea nimmaġina. U barra l-Unjoni Ewropea hemm ukoll xi forma ta' għarfien intelligenza li taħdmu ma' pajjiżi oħra jew le? Għandek ukoll in-Nazzjonijiet Uniti, ġifieri hemmhekk għandek ukoll ħanejtek il-pajjiżi li jmorru oltre mill-Unjoni Ewropea illi naħdmu wkoll magħhom u nirċievu intelligenza minn għandhom għaliex illum kif qed taħdem ovvjament id-dinja u l-globalizzazzjoni. Il-prodott illum faċilment jażal mill-Asja għal Malta, eżempju, jew mill-Amerika lejn Malta, jiġifieri dak illi qed isibu xi awtoritajiet Amerikani jew Kanadiżi, eċċetera, faċilment ukoll wieħed jaf isibu għand feed konsumatur Malti. Jiġifieri nixxerjaw dejta fuq livell internazzjonali wkoll apparti dak Ewropew. Interessanti. Jiena xtaqt inkun naf statistika naf li dis-sena kien hemm ħafna stejjer għadna nibdew. Forsi ftit ċifri ta' x'sibtu ħażin fis-suq li huwa ta' dannu għall konsumatur fl-2024
forsi ftit is-sena l-oħra u anke din is-sena naf li ħanabbik naqra, ma naf li għamilt ir-riċerka tiegħek. Ekku, ara bħala qisu il-medja fuq daw is-sentej li jistgħu ma magħluqin, ġifieri l-2024 u l-2025, issu kien hemm medja ta' dak 30 il-prodott illi għamilna sejħa lura mant il-konsumatur. 30 fis-sena jew 30 b'kollox? Fis-sena medja. Din is-sena biss diġà kellna 13 il-prodott illi sejħu lura. U meta tnejt issejħu lura għaliex l-azzjonijiet tagħna huma varji. Għandek istanzi fejn jinsejħu lura mingħand il-konsumatur, ġifieri il-konsumatur ikun diġà laħaq xtara l-prodott u qed jużah x'aktarx. U aħna minħabba r-riskju għoli li dak joffri, tant kemm jista' jweġġek fi kliem sempliċi, aħna ngħidu l-konsumatur isma' jaqbillek illi inti tieħdu lura minn fejn xrajtu u jtik rimedju minn xrajtu. Ikun hemm istanzi oħrajn fejn ir-riskju jkun limitat. U hemmhekk ngħidu li tal-ħanut eżempju jneħħih minn fuq l-iskaffa. Azzjonijiet oħra li ma n-nies ma mmorrux u nxandruhom huwa meta eżempju nwaqfuhom id-dwana meta jkunu qed jaħtlu mill-border. U nsibu li ħażin stess, ma nħalluħx mill-lower ma jidħolx fis-suq, allura ma jkollniex bżonn ninfurmaw. Il-konsumatur għax ma jkunx wasal. Eżatti, jiġifieri apparti dan numru li qed insemmi 30 ikun hemm qatt ikbar li jkunu aħna bl-azzjoni tagħna ma ħallejnihomx biss jaslu għand il-konsumatur, laqqas biss inkunu ħallejnihom jaslu f'dak l-istat. Bej wieħed u ieħor, kif konna din is-sena jew is-sena li għaddiet ta' prodotti li mhux ħanitolbok ċifra eżatta li waqqaftu milli jidħlu? Le ara bħala t-tip u n-natura jkunu varji, ġifieri niffokaw ħafna fuq kimika eżempju, meta tidħol il-kimika naraw li dik il-kimika mhijiex ipprojbita milli tidħol f'Malta. U ġifieri ikun hemm ħanejtek qisu bid-doppju ta' kemm jissejħu lura minnant il-konsumaturi li nkunu tiġa waqqafnihom aħna qabel ikunu sabu ruħhom. Ġifieri inti qed tgħid f'sena jkun hemm 60 prodott illi ma nkunux ħallejnih ma tkunx ħallejtuh jidħol fis-suq. Interessanti ħafna. Mbagħad ikollok ukoll istanzi fejn aħna ngħidu lil tal-ħanut biex jirrimedja. Eżempju jekk ikollu tikketta ħażina u tikketta xi ħaġa li wieħed jista' jwaħħal tikketta oħra kif suppost, ngħidulu irrimedja u nħalluk li tkompli tbiegħu. Jiġifieri dak imbagħad insibu soluzzjoni wkoll ma tal-ħanut jew l-importatur jiddependi minn min inkunu sibna il-prodott. Ġieli il-każ imbagħad jispiċċa l-qorti kif taħdmu minħabba regolamenti, ġifieri legalment u mbagħad intom x'saħħa għandkom bħala awtorità. Ekku, mela aħna bħala instrumenti għandna ovvjament il-poter illi nagħmlu obbligu fuq tal-ħanut illi jew isejħu lura jew li jneħħih li tiġa spjegajt. U dik jista' wkoll jagħmilha u b'mod volontarju. Jiġifieri għal-liġi tagħna tagħtih illi b'mod volontarju jagħmilha waħdu għax ovvjament għandek ir-reputazzjoni tal-ħanut ukoll. Tajjeb li jifhmu tal-ħanut illi jekk qed xi ħaġa li missigura r-reputazzjoni tagħhom qiegħda fin-nofs. Però mbagħad ukoll għandna instrument aħna nsejħulu undertaking, jiġifieri fejn aħna nieħdlu ġo ftehim ma tal-ħanut jew l-importatur illi dak li jkun għamel mhux ħajibqa' jagħmlu, jiġifieri biex inkun iktar sempliċi. Jekk eżempju qbadnieh illi qed ibih il-prodott mingħajr CE mark. Ngħidulu mela aħna ħanieħdu ġo undertaking miegħek illi dan il-prodott bla CE mark ħadd neħħih minn fuq l-iskaffa, mhux ħadd bijaw iktar. Qed tikkommetti li minn is-salem mhux ħaġġib l-istess prodott għax nafu li hu ħażin, u wkoll inti titħallas l-ispiża li swiet lill-awtorità biex għamlet l-investigazzjoni fuqek. Dak huwa wieħed mill-istrumenti. Għandna instrumenti ieħor mbagħad fejn ovvjament immorru l-qorti, ġifieri għandna każijiet li jispiċċaw il-qorti il-liġijiet li aħna ninfurzaw għandhom kemm pina ta' ħabs, jiġifieri jibqu tilgħin snin għal sentejn. U kemm multi jibqu tilgħin sa 23,000 euro, jiġifieri huma multi kbar ħanejdilhom hekk, illi mbagħad ovvjament hija sta l-qorti kif tagħti s-sentenza tagħha. Naf li intom bħala awtorità għandkom ukoll laboratorji u x'hekk. X'jiġri eżatt? Ġifieri intom tistgħu għandkom l-għodda biex tittestjaw il-prodott? Eżatt, mela hemm il-laboratorji ovvjament li huma minħabba li semmejt li l-firxa hija wiesa tal-prodotti, il-laboratorji tagħna jiffokaw ħafna fuq il-materjal li jintuża fil-kostruzzjoni. Però apparti minn hekk aħna wkoll għandna n-netwerk li għandna tal-laboratorji mqassam madwar l-Ewropa, mihomx tal-awtorità, però huma aċċessibbli għalina biex nużawhom bħala wkoll għalli aħna parti mill-Unjoni Ewropea. Nagħmlu użu minn dawn il-laboratorji li huma fuq kull prodott li naraw. Jiġifieri jekk eżempju qed nitkellmu fuq ġugarelli, hemm laboratorji speċifikament biex jittestjaw eżempju
illi jekk għandek software u għandu għajn imwaħla, dik l-għajn ma tinqalax b'mod faċli. Għax jista' jiblaħħa t-tifel jew tifla. Interessanti ħafna. U għal kull wieħed minn dawn ir-rekwiżiti hemm laboratorju li hu akkreditati, ġifieri aħna nfittxu laboratorji akkreditati. Akkreditati huma laboratorji li rnexxilhom juru li kompetenza tagħhom hija għolja, jiġifieri diffiċli wieħed imerrihom biex niftehmu. Intom bħala tim għandkom tim sostanzjali kemm qegħdin bħala nies illi tmorru barra tagħmlu spezzjonijiet hekk b'mod għall-arrieda biex taraw naqra l-prodotti x'hemm minn barra? Iva, għandna tim ovvjament ta' l-ispetturi li dawn. Kemm għandkom? Qegħdin 10 b'mod ieħor. Li dawn ma jarawx biss is-settur li qed nitkellmu fuq, però jaraw affarijiet oħrajn, eżempju li prezzijiet huma indikati fuq il-prodott, jiġifieri mihomx limitati għalih. Sewwa. Però huwa pool li aħna nagħmlu użu minnu, id-diviżjoni tiegħi tagħmel użu minnu. Imbagħad għandna madwar 35 inġinier u xjentist li dawn imbagħad ikunu qed jagħmlu evalwazzjoni ta' d-data li qed nirċievu, jiġifieri meta wieħed jieħu r-riżultat mill-laboratorju xi ħadd irid jarah. U għandna inġiniera u xjentisti li qegħdin hemmhekk biex jaraw ir-riżultati u jagħmlu dak li aħna nsejħu risk assessment. Jiġifieri issa li għandi dan ir-riżultat fidi, x'riskju ħajoffri fuq il-konsumatur li qed jużah. Dat-tim ukoll isegwi l-liġijiet waqt li qegħdin jaħdmu ħanejdilhom hekk fil-kurituri ta' l-Unjoni Ewropea. Biex aħna naraw li l-liġijiet li ħajaħdmu huma forzabbli eżempju jagħmlu sens għall-konsumatur illi la timorru żejjed u lanqas qed imorru inqas milli wieħed jistenna li liġi għandha tkun biex nipproteġu sewwa l-konsumatur. Interessanti ħafna l-aħħar ħaġa fil-qasir għax suppost speċjali il-konsumaturi li qed jaraw dal-programm jekk qed jaraw xi ħaġa li mhix qiegħda tajba jew għandhom suspett fi prodott, kif jistgħu jagħmlu kuntatt magħkom bħala awtorità? Ir-rekomandazzjoni tiegħi l-ewwel net li jekk għandek prodott li qed taħseb li mhux sigur iqaf użah. Dak hija l-ewwel pass. Sewwa. Imbagħad aħna iċ-channels li għandha l-awtorità huma vasti, ġifieri jistgħu email fuq info@mccaa.org.mp. Għandkom media soċjali? Għandna media soċjali, Facebook, Twitter, LinkedIn ukoll, għandna media soċjali bit-telefon ukoll aċċessibbli min irrid jista' jiġi wkoll u jitkellem magħna fl-uffiċini tagħna, idealment nagħmlu appuntament minħabba l-inġinier u xjentisti kollu ovvjament biċċiet ta' xogħlijiet oħrajn għaddejjin, imma miftuħin u jista' jikkuntattjana bliema mod irid. Grazzi, Inġinier Vella, vera ħadd pjaċir tallimt ħafna miegħek u suġġett interessanti darba niġi għandkom nerġgħu ħanara x-xogħol li tagħmlu. Dak kien l-Inġinier Rudy Vella mill-Awtorità MCCAA. Grazzi li segwejtuna.